Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Iso, Amrita Foot Care and Wellness Center, The Imperial Slima, Banderas, the icon for hair. 你好，名靠优品。 Hello, Miniso. That's your call, Miniso. Miniso。 Miniso. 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 The Icon, the new fragrance by Banderas. At the very heart of Slima, a luxurious and affordable care home like no other, The Imperial. Unique, special, just like you. The Imperial. Live life with us. Sor Michaela, grazzi tal-li aċċettajt li tiġi fuq Kellimni. Grazzi lilek tal-istedina. Speċjalment li naf kemm inti tkun busy u li qomt fit-tlieta ta' filgħodu biex tkun tista' tiġi għal dal-podcast, ġifieri minn qalbi vera napprezza. Thank you. U meta ltqajna jiena u inti, jiena kont naf xi affarijiet fuqek għax ġieli rajt intervisti tiegħek, però tkellimna ħafna fuq il-passat tiegħek, fuq il-preżent tiegħek u naħseb l-affarijiet li inti ħatajt u taqsam illum ħatejn ħafna nies. Praise the Lord, thank you. Għalina morru naqra lura, meta kont għadek żgħira, inti kont tajli kemm kont imqarba l-iskola. X'kont tagħmel? Ħafna. Għaf għajdli l-affarijiet li kont tagħmel. Pratikament jiena very mischievous, ma nafx kif tajt bil-Malti, nivvinta l-inkwit kienu jgħidu li ma affarijiet li għalija kienu very enjoyable fun. Ġifieri kont nieħu gost nagħmelhom, pereżempju ninżel jien kont noqgħod ir-Rabat u ninżel il-wied tal-Isqof ħdejna u dak iż-żmien tinżel il-wied tara partita żrinċijiet mhux bħallum pereżempju. Jgħattili, bdejt ngħid imma żomm diħlhom ta' jew vera qalet vera ta' verismu. Naqbad vażett żrinċijiet ħadthom miegħi l-iskola u tlaqthom jaqbżu fil-kurutur. U daw iż-żrinċijiet allura huma jaqbżu fil-kurutur ovvjament għax huma u meta ma jkunux fl-ilma isiru sticky iż-żrinċijiet. Bdew jaqbdu magħhom ħafna suf ukoll mill-malart. Allura, tipo, jaraw, all right, kienem minn beda jinduna l-iżrinċijiet, imma kienem minn beda jara balla suf toqmos. Kont tagħmel affarijiet perikolużi wkoll. Għax kont biex taħrab mill-iskola. Ija, kont naħrab kellna dik li ngħidula l-Pink Hall aħna l-imdina, għax aħna l-iskola tagħna St. Dorothy's l-imdina fuq il-Bastions eżatt. U kellna gallerija, kellna hall u kellna gallerija li tiġi bib ma bib mal-fontanella. U kont naqbes iċ-ċint, ġifieri one wrong step u tinżel il-Bastions u s-sur. Ma nafx kemm il-solar? Ma nafx, ħafna, imma ma kontx nibża assolutament. Ma kontx taħseb fihom dawn l-affarijiet. Le, kont affarijiet li kont nagħmilhom mhux l-iskola biss, ġifieri anke d-dar, tipo id-dar hekk kont. Il-mamma pereżempju sakkarni fil-kamra biex noqgħod hemm suppost nistudja, noħroġilha mit-tieqa, naqbes iċ-ċint u naħrab, ninżel mal-katusi. B'mod naqra iktar serju, però jiena naf li inti kont imqarba ħafna u kont tagħmel dawn l-affarijiet għax kien hemm affarijiet oħra għaddejjin f'ħajtek dak iż-żmien. Li fil-fatt inti kont għadt li kien hemm ħanajda bl-Ingliż. It was a clear signal for attention. Eżatt. Għatli u kienem waħda, sister biss. There were underlying problems, għal-kem jiena minn dejjem ġifiri minn dukon zaħira fuq ruħi għax il-mama dejjem niftakara tajt di laqtet il-borma, aħna edin 8 aħwa u hemm 5 subin. Mama dejjem tajt li jiena iktar imqarba minn dawk il-5 subin f'Salt. Ġifiri minn dejjem kontek, imma mbagħad ovvjament meta bdew il-problemi f'ħajti sirt naqri iktar fuq ruħi, iktar ribelluża, iktar... Il-kelma hija ribelluża.
Eżatt. Mhux vera, Eżatt. għax inti għatli li meta kien hemm sister li minn flok tajjat miegħek ġiet issaqsik x'għandek, Ija. x'ġara. Vera kont dak iż-żmien ma kontx konxja eżatt tipo illum il-ġurnata napprezza il-ħsieb tagħha li rat xi ħaġa fija li mhijiex normali qed tagħmel hekk għax hemm xi ħaġa oħra the background. Però inti bżajt. Tgħidilha. Ma tkellimx magħha, imma xorta li approachjani xi ħadd u ħanteress fija mhux sempliċiment ħin kollu naqla Punishment. detentions u jitellawni l-iskola s-sibt biex noqgħod f'klassi vojta waħdi nikteb l-essays jew naħdem il-karti tal-mezz. Ġifieri dil-proxmu interessat ruħa u jien naħseb kienet professjonali wkoll għax dina sister tal-Bon Pastur kienet, Good Shepherd Sisters, huma daw il-Good Shepherd Sisters ikollhom unmarried mothers u jieħdu ħsieb jisu ħafna sitwazzjonijiet diffiċli fil-ħajja. Inti għalfejn ma ftaħx qalbek magħha. Jien bżajt ħafna u Għalfejn? kont imbeżza jiena għax jiena dejjem kienu jirrikattawni. Mela. Għax il-persuni li kienu jużawni u jabbużaw bija kienu dejjem jirrikattawni u kienu dejjem, per eżempju, Mela, ejja mor naqra lura. Aha. Forsi għax dak li kunet jismana ma jafx fuq xi qed tirreferi. Inti kont sesswalment abbużata għal 10 snin. ekku, Minn mindu kellek 7 snin, sa ovvjament, 17 sa sena. 17 sena. Eżatt. U l-persuni li kienu jabbużawk kienu ibeżżawk Ovvjament, tu, biex ma tikxifx. biex ma nikxifx, eżatt. Kienu jgħidulek sister. Kienu jgħidu li qed jiġri li t-tort tiegħi għax jien mqarba, għax jien pastaża, għax jien hekk jistħoqli. U kienu jgħidu li jekk tikxef, jekk speċitajt x'qed jiġrilek, ħajġrilek ħafna ar minn hekk. Ħajkollok iktar konsegwenzi korroħ. Allura ovvjament kont nibża. U is-sitwazzjonijiet tal-affarijiet kif ġraw jisom ikkonfermaw li bħal speċi għax adulti li suppost ipproteġewni ma proteġewnix iktar tipo għajruni u għalu li ħaqek mux għax qabduhom jew għax per eżempju mux għax għattilhom jiena imma raw l-affarijiet isiru il-fatti ġifiri qed isiru u flok ipproteġewni tifla żgħira ma tkunx taf tipproteġi lilek innifsek. Mhux min kien jabbużak, għax min kien jabbużak sesswalment kien jabbużak ukoll verbalment. Żgur. U inti mela. tajt in-nies tal-madwar li qishom kienu jafu Ekku. ma proteġux. Eżatt. Fil-fatt inti kont li kont tfalli l-iskola. Ija. U anke waqt l-iskola, per eżempju, naħseb at the back of my mind ma kellix moħ nistudja u nikkonċentra fuq il-lezzjonijiet u hekk. Allura bħal speċi kont nitlef ħafna mill-lezzjonijiet u anke min jaf kemm il-darba ġifieri tipo iddisturbajt il-lezzjoni, allura t-teacher kellha tkeċċini barra mill-klassi. Dak iż-żmien kont għax huma kienu jgħidulek li inti tifla pastaża. ħafna kienu jgħidu ili. Allura inti kont filgħodu tajt. Jien kont ngħid imma tipo llum sen vera se noqgħod brava, vera se nkun kwieta, vera se nagħmel kollox li jgħiduli u kif suppost biex żgur ma jiġrulix iktar daw l-affarijiet għax jekk toqgħod brava ma jiġrulekx la inti pastaża jiġrulek, jekk toqgħod brava ma jiġrulekx. Imma xorta kienu jiġru daw l-affarijiet. Kif kont tħossok lejn Alla dak iż-żmien? Ifimni, dana beda feta vera żgħira u inti fin-innoċenza tiegħek ma tkunx tipo tista' tirraġuna ma' Alla, imma kont kuljum nitolbu lil Alla biex daw l-affarijiet jifqu jiġruli u ngħidlu please Ġesu, please ħankun vera brava llum, please ħallihom jiġruli iktar daw l-affarijiet. Mbagħad iktar ma bdejt nikberu għal 14-il sena, per eżempju, bdejt
nintela bil-rabja lejn Ġesu, lejn Alla, bdejt ngħid jekk dan Alla li jien immur tipo id-dottrina l-mużew u jgħidu li Alla huwa mħabba u Alla huwa mimliħnina lejn il-bniedem, Alla jħobbna. Jekk huwa vera hekk, allura li ma jgħinix, għaliex ma jridx jgħinni. Allura jiena tipo vera jistħoq li hekk. U jekk verament hemm Alla kollu mħabba. Għaliex qed jagħmel li hekk lili? X'għamiltlu jien lil Alla biex lili qed tipo jpattili b'dan il-mod? Fil-fatt inti għatli wkoll li ta' età żgħira darbtejn provajt it-tem ħajtek. Ija. L-ewwel darba kellek 14. Eżatt. X'għamilt ta' 14? Ħadd ħafna pils, sfortunatament, tipo ma kellix, mhux sfortunatament, fis-sens li Naħseb jiena ma kellix il-kuraġġ fortunatament, nagħmel, fortunatament ma kellix kuraġġ nagħmel affarijiet li jtemmulek ħajtek instantly. Minnu fih, eżatt. Imma kont naf li jekk tibla ħafna pinnoli, imma thank God il-pinnoli li ħadd kienu pinnoli tal-allerġija u irqat ħafna u thank God għadni għaw. Pero ta' 16 sena Iva. erġajt. Iva, ta' 16 sena rġajt provajt u sfortunatament ma tipo spiċċajt l-isptar ma Blajt ħafna. Pinnoli erġajt. Iva. Għat li spiċċajt l-isptar un bat spiċċajt Mount Carmel u Le, Mount Carmel ma kellek il-ċaħad dejjem miegħek, supervisor. Iva, l-isptar kelli xi ħadd dejjem miegħi. Hemmhekk Mount Carmel ma mortx għaliex Kont għadek żgħira. jiena naħseb kont għadni ukoll. żgħira. Aħna lina għall-familja tagħna tipo li kollok bżonn psikjatra kienet tabu. Nista' nimmaġina. Anke il-papa tiegħi pereżempju l-iskola kienu qalulu, il-head tal-iskola tiegħi kienet qartlu tifla għandha bżonn tkellem psikjatra. Issa di ma kienx taf minn xiex kont għaddejja, tipo minħabba l-behavior tiegħi allura qartlu hekk. Kien ħada ħafna bi kbira. Iżgurax dak iż-żmien. Dak iż-żmien, isek qed toffendih il dak li jkun. Ija. Imma thank God għax hekk ngħid bħal speċi il-nexxili blajnuna Alla għax setaw għalfajt setaw marru ħafnar. Mara flima sitwazzjoni kemm kont f'dalma Iva. biex tasal tajt. ħafna ta' dlam, kont tipo desperitu, missejt il-iħnet ma kontx niflaħ iktar. Kont inħossni anke mill-ħbib u l-ħbib tal-iskola, rejected li kulħadd jarani bħala outcast. Ma dana, ma kif taqbad tajt, ma stajċ nirrelata tajjeb ma persuni li najt għandi fiduċja fihom, tifhem? Jiena nuħu pjaċir, mal-kelma mhux nuħu pjaċir, però nuħu pjaċir nisma' nies bħalek jgħidu l-istorja tagħhom u issa ħankomplu għax xi kultant aħna niġġudikaw u għax dak fuq drogi u għax dak ipprova u niġġudikaw ma nkunux nafu il-passat. Għalfejn, għax ġeneralment kull min qiegħed hemm huwa għax qed tiġor toqol. Fil-fatt inti spiċċajt fuq drogi u spiċċajt f'kumpanija ta' satanisti. Eżatt. Li irrakontali x'kont tara. Jien mbagħad ta' isu 16 propjament mbagħad wara li spiċċajt mill-sekondarja St. Dorothy kont tħalt nipprova nkompli nistudja dak iż-żmien illum il-Junior College imma dak iż-żmien kienet il-Higher Secondary. U xi ħaġa kienet ġofija li kont isni kalamita għal trabil, per eżempju. Jiena ftit snin iżgħar minnek. Jiena niftakru bad kien ġi sixth form. Però jiena niftakar kien hemm ċertu post hemmhekk li kien ifrekwentat minn ħafna drogi u ħafna
Sa jiena kont not il-bot minn daw l-affarijiet, imma inti. Kont Ija, kif tajt ija. inti. Kalamita. Kalamita. U mill-ewwel ġifieri għamilt ħbib ma' ċertu żgħażagħ li vera kultant jgħidulek l-apparenza nganna, imma dak iż-żmien kif naqbad ngħid mhux għax rajt xi ħaġa fihom li tipo daw x'inhuma libsin cool pereżempju, imma rajt hekk vibe, ħassejt vibe fihom, hekk enerġija li kienet tiġbidni. U jiena kif għatlek kont fuq ruħi. Kont inħobb ħafna rock music, allura daw kienu kollha rockers. U minna u ma rridux ngħidu li minnu rocker huwa Le, persuna ħażina, ġifieri dik nagħmlu hemmhekk, imma dak iż-żmien daw kienu n-nies li tqajt magħhom. eżatt. Le assolutament, il-rockers mhumiex nies ħażin. Mhux hekk, mhux hekk. Għandi ħafna ħbieb rockers u napprezzhom immens. Però- Imma kont ninżel il-kentin u daw kienu jkunu qed jagħmlu burdell hemmhekk fil-kentin u spiċċajt nintafa' magħhom hemmhekk u ovvjament imbagħad minn ħaġa ġib għall-oħra, nimmissja l-lessons, noħorġu mmorru l-blue bar u mmorru track bar. Mbagħad bdew għaddejjin drogi u mhux qed ngħidlek drogi li issib illum. Tipo drogi bħal il-ħaxixa kienu jgħaddu winna ġo l-kaxxi tas-suffarini, pereżempju. Konna nisniffjaw il-glu, konna pereżempju nixtru xi tip ta' xejdulhom kalmanti. Oh wow. Dak iż-żmien pereżempju ma kellekx bżonn prescription. Jiġifieri mhux id-drogi li ssib illum il-ġurnata. Eżatt. Tipo tmur ġo pharmacy u jekk titlobhom Valium pereżempju, jtuk il-Valium ma kenniex bżonn prescription dak iż-żmien għal ċertu tablets. U ma kontx immur jien, imma sħabi li kienu skużawni, ftit ikbar minni kienu iġibu jqasmu lilna u hekk. Allura u nixorbu ħafna xorb, ġifieri min jaf kemm mort. U kontu tħaltu. Ovvjament. Eżatt. Il-pinnoli u x-xorb. Ekku. Min jaf kemm mort għand toħti fis-sakra x'kont ngħidilhom jekk nisker toħdunix id-dar għax il-mama u il-papa kienu jagħmlu storja, ġifieri jirrabjaw ħafna għandhom raġun ta' ġifieri minix qed ninkoraġġixxi xi ħaġa li tisker. Imma mbagħad ħafna minn dan il-grupp għax konna grupp kbir ta' ġifieri tista' tgħid naħseb konna xi 28, Wow. 29 żgħażagħ kollha Wow. qed nattendu hemmhekk higher secondary u sixth form. U mbagħad bdejt inkellem ġuvni li kien qiegħed f'dan il-grupp u dana kien stidinni għal mhux faċilment hekk ta' ġifieri jistidnuk u jdaħluk tipo fil-konfoffa magħhom kif ġipu leħaq, joqogħdu ħafna. Satanisti dan qegħdin nitkellmu ovvjament. Joqogħdu ħafna attenti, ġifieri kontili isni noħroġ magħhom, nattendi magħhom xi parties u hekk. Mbagħad kien qalli isma' aħna l-lejla ħan nintaqgħu San Pawl il-Baħar ġo dan il-flat u se jkollna tipo ta' Black Mass u qalli jekk trid tiġi you're welcome. U speċi ma kellix għax ngħid le, fis-sens Inti dak iż-żmien I couldn't be bothered jekk kienu satanisti jew le. u għalik kien xi ħadd li kważi rid tpattilu. Ija, kont irrabjata għal Alla, kont irrabjata. Imma ħanajdlek mbagħad inħsatta meta mortem għax ma kontx preparata x'sensib ġifieri u meta bdew ir-ritwali tagħhom l-ewwel nett kienu jużaw Ouija boards u affarijiet hekk u għalkemm tkun naqra xettika tibda tajtu l-edhom mhux vera bħal speċi spirti u hekk. Imma mbagħad meta tibda tara l-affarijiet jiġru quddiemek titwerwer, jien twerwir tal-menu. Għax pereżempju waqt din il-Black Mass wara tal-limt, wara sirt naf li di jgħidula Black Mass. X'inbdew ikasbru
is-sagrament kellhom l-ostji ikkonsagrati u bdew ikasbru is-sagrament u jidaw u jisħtu lill-Alla u jobsqu fuqhom u jagħmlu pipi fuqhom u jafġuhom taħt saqajhom u da kbir. Kien hemm mad-dawra ġifieri tal-kamra kien hemm mixawlin ix-xema. Issa tipo xema, taf inti daw ix-xemat il-ħomor. Dak iż-żmien. Il-ħomor, okej. Dak iż-żmien dawk l-iktar li kont issib tixtri xemat. U daw bdew itellaw fjamma ta' kważi ġifieri mola metru. U il-kbir tagħhom li kienu jgħidulu l-amiba kien hekk jgħid pereżempju iktar qed jieħu gost, ix-xitan qed jieħu gost. U titla aktar il-fjamma. U din il-fjamma literalment minn xemma ġifieri żgħira, tola il-fjamma U rajthom bajnejk. jmissuhom bidejhom. Rajta bajnejja, imissuhom bidejhom, ġifieri jaqbdu n-nar bidejhom u ma jiġrilhom xejn, ta' ġifieri. Kienet xi ħaġa li werritni. U jien dak il-ħin x'in rajthom jagħmlu hekk l-sagrament, l-ostja. Tħalt fija nnifsi, llum il-ġurnata nemmen li kien Ġesu l-Ispirtu Santu li qisu hekk fetaħ li għajnejja jew l-għajnej tar-ruħ tiegħi biex nara u ninduna x'qed jiġri, għax dak il-ħin hekk bdejt ngħid la daw qed jikkalpestaw dan is-sagrament b'daqshekk devozzjoni, b'daqshekk ħeġġa. Verament jemmnu li hemm Ġesu fih u x-xitan qed jirrispondi. Hemm Ġesu verament fl-Ewkaristija li jiena għalija sa dakinhar kienet biċċa ostja li tmur tiblaħħa u jisu qatt ma kien xejn. Qatt ma kont verament nemmen li dejjem għalmuna li anke meta tidħol il-Knisja hemm it-tabernaklu, hemm Ġesu sagramentat, tagħmel reverenza. Imma hekk sa dak isek ħadd il-validazzjoni hija għax mort in-naħa l-oħra isek. Ekku. Fil-fatt naf li għatli wkoll li ma kienx ikun hemm riħ. Le, xejn riħ. Kien ġurnata sajfija, per eżempju, u il-portieri jiperpru u il-persjani u t-twiqi jinstabtu. Ġifieri, kienu affarijiet fenomenali u ġifieri jien għalkemm kont pulikarja u nagħmilha tal-buli bżajt ħafna. Fil-fatt inti għatli li int konvinta li rajt l-xitan. Ija. Għax imbagħad ovvjament ikomplu jsiru ħafna atti sesswali u joffru l-persuni konsagrawhom bid-dilka lix-xitan. U hemmhekk rajt forom ta' tip ta' annimal ma nistax niddiskrivi eżatt ġifieri il-krua, naf li il-ġilda it was ġilda skin shiny bħalma tkun xi ħaġa tiżloq. Mbagħad niftakar years after qatt ma kont rajt asfur jgħidulu summin jien, ma kontx naf bih dan, u darba meta mbagħad years later ġifieri meta tħalt soru u kellna sister Mana Awċija u ħaditna d-dar għandha darba tlajna u ħaditna d-dar għandha u l-papa tagħha kien irabbi s-summin u tellatna fuq il-bejt insomma biex naraw dan is-summin u kif rajt dan is-summin ir-rix tiegħu kellu l-istess pattern li kellu dal-tip ta' annimal li kont rajt dakinhar u niftakar hekk ix-xukkjajt. Qabadni l-bart ma' ġismi kollu għax it was a flashback. Jiena sister kont ħansaqsik immissa isa ġid vojta d-domanda ma' xorta. Għax jiena kont ħansaqsik ma kontx fuq drogi and you were hallucinating forsi li kont qed tara din iġbija. Ma naħsib, imma qed tiddiskrivija b'mod tant. Għax id-drogi mbagħad jiġu wara. Huma jiena almenu partikolari għax ovvjament min kien qed
who was performing, daw li kienu qed jieħdu ħsieb dan ir-rit u jmexxu dan ir-rit u jieħdu sem attiv fih. I was just a bystander, isu jiena kont qiegħda hemmhekk qed nara, kont għadni l-ewwel darba li mort. Allura dawk ma nafx kienux jużaw, assolutament ma nafx kienux ħadu xi drogi qabel, imma jiena ma kontx ħadd, imma mbagħad wara, ġifieri waqt dan kollu, hemmhekk joffrulek id-drogi. U jiena kont impejjeb il-ħaxixa, ma kontx nieħu xi drugs tipo ecstasy jew affarijiet heavy drugs. Hallucinations. Eżatt, imma hekk looking back ngħid dawn l-affarijiet ġraw u għadni niftakarhom with a meaning, ġifieri, biskop. Fil-fatt inti għadli li dakinhar inti smajt leħen. Iva. Jgħidlek? Insa kollox, ejja nerġgħu nibdew mill-ġdid. Mhux hekk. Għadli kellek vuċi li qallek I will take your life. B'dik iva, meta. U inti ħsibt. Imma dika meta kontatlu Ġesu ma rridx ngħix iktar, ħud li ħajti. Għax kont ġbajt ngħix u tipo I had enough, u għatlu ħud li ħajti, se tħallini nneħħi ħajti, ħud li ħajti, la ma rridx ngħix, tħallinix ngħix iktar. U dak il-ħin, smajt, ma kienx waqt il-Black Mass propja, ma dak il-ħin smajt din xi ħaġa hekk ġewwa fija tgħidli iva ħajtek noħodilek. U inti ħsibt? Ħsibt li ħallik. ħajħallik. Eżatt. Kommetti suċidu jinnexxielek it-tielet darba. Pero ħammut, allura kont ferħana tal-erwieħ mela. Kellu pjanijiet oħra. Kellu pjanijiet kbar ħafna lik. Fil-fatt inti minn hemm għax dak li kun qed jisma' jgħid kif tinqala minn hemm. Però inti għatli li l-mama tiegħek kienet tmur ħafna l-knisja. Iva. Kienet tmur ħafna il-healing service. Kont għatli li dak iż-żmien kont imqarba inti. Kienet kanta il-mami tiegħek għax di vera daħħaqtni li tkienet kanta lil Ġesu he touched me u inti kont. Kienet kanta. Kienet sinonima dis-song mal-prayer meeting, mal-karizmatiċi li kantaw he touched me, oh he touched me. U inti xkont kanta. U di kienet tiġi d-dar u tibda tkanta he touched me. U jiena kont inkantala ta' Samantha J. Fox, dak iż-żmien kont fan kbir tagħha. Touch me, I want to feel your body. U kienet tirrabja l-mama ħafna, għax tipo vera ma kienx taf il-Samantha J. Fox, il-mama għax. Dak iż-żmien kienet is-sex symbol tal-80s. Eżatt, u il-mama għalkemm kienet tara daw il-posters kollha imdendlin fil-kamra tiegħi u kienet tgħidli kif torqod qalb daw ix-xjaten kollha, kont ngħidilha mela mhux xjaten dawk. Imma pereżempju xorta ma qatax qalba l-mama minni ta' baqgħet fil-fatt ħaditek healing service. Baqgħet titlob għalija u hekk nammira l-mama kemm kienet bniedma determinata. Għax it wasn't an easy task li terġa' ġibni lura minn. U intkom kontu ħafna ħwa. Iva, anke ħuti, ma xoħt il-kbira per eżempju tat sema ħafna wkoll. Ħadet ħsiebek. Ija. U ġrew warajja u jiffollowjawni u jalquni d-dar u imma ma ħaditni dal-healing service u ma rridx immur assolutament dal-healing service. Tajt x'għamilt biex tlajt it-taraċ għall-Knisja ta' San Ġiljan kemm bdejt nitkellem ħażin. U n-nies kollha jitkażaw bija, ovvjament dak il-ħin ħajibda l-healing service ħafna nies tilajn it-taraġ u dan u bat. Speċi għattila minix diħla l-Knisja jien assolutament u għat barra l-bib tal-Knisja u għadet ftit il-ġewwa mill-bib tal-Knisja għassatija jien kollu biex ma nitlaqx. U il-grazzja talla żammitni hemm il-healing service kollu, għalkemm kont diħla u ħirġa mpejjeb, fis-sens diħla u ħirġa hemm it-tsuntir kbir, allura nippassiġġa fuq it-tsuntir u hekk. U hekk il-grazzja talla kienet vera asnaf
kif nirringrazzjah il-Ġesu għaliex hemmhekk imbagħad Ġesu kellimni meta wara il-healing service, wara li saru l-healings u jien nittawwal għal kurżi taħna nara x'inhu ma jagħmlu. U imbagħad fl-aħħar il-Fader kien joħroġ bis-sagrament u ibirek in-nies kollha tal-Knisja. U dan għaddej b'din l-isfera li tkun sfera jew tal-fidda jew tad-deb u jkun hemm l-ostja Ġesu Ewkaristija kbira fiha u jdur biha ibirek in-nies u jitlob. U jien xinħarist leja din l-isfera, literalment, jisni ħarist lej spotlight qawwija, dawl qawwi rajt fija, u bdejt inweġġajnejja nħares u namelek u taf bħal meta tħares lej ix-xemx, id-dum tħares lej ix-xemx, u mbagħad meta id-dawar wiċċek tibqa' isek tara tonda. Id-dawra tonda. Wow. Hekk kienet. Hemmhekk u mbagħad hekk ħassejt il-Ġesu li jgħidli insa kollox u ejja nerġgħu nibdew mill-ġdid. I was too proud, ġifieri biex noqgħod ngħidilhom li Ġesu misni jew hekk, imma ġifieri ma kontx mattilhom. maċċej il-ħadd morna d-dar ġifieri u hekk u mbagħad il-mamma dakinhar hemmhekk fi healing service kelmet lil xi ushers tal-grupp Maranatha u qaltilhom itolbu għaliha u qaltilhom hemm xi mod kif nista' tiġi l-prayer meeting ma'kom. U kienu għalula ħna għandna ferra jgħidula Youth Fellowship, għalula tista' tibda tiġi hemmhekk. U kienet ħaditni. Kienet ħaditaw ħafna. Hija, u jiedna ngħidlek il-verità biex żgur noħroġ mid-dar, għattilha u hija mmur minn għalija ħammur hemmhekk u imma l-mamma tiegħi very wise. Waslitni u baqgħet hemm fil-karozza bil-qiegħda biex ma tarakx titlaq. Tistennini, imma kienet esperjenza verament touching mhux ħanajdlek mal-ewwel darba fil-prayer meeting, imma l-kant speċjalment kantaw song l-ewwel darba li mort kien jisimha Father God. Il-kliem imma kien jgħid xi ħaġa hekk, you have adopted me into your family. U hekk ħassejt speċi jiena Ġesu lili ħajerġa' jaddottani lura, ħajerġa' joħodni lura bħala bintu u he's going to change my life for the better. Allura kelli fiduċja li ħajti ħadd inbidel għall-aħjar, imma l-iktar ħaġa hekk li ħassejta li missit li qalbi kienet li hemmhekk kien hemm ħafna nies f'dan il-Youth Fellowship, imma ma ħassejtx li huma nies li jridu jużawni, nies li jridu xi ħaġa minni, nies li huma ħbieb folots. They meant well. Ridu Ħassejt li mħabba. ħafna ħassejt li jixtiequ li l-ġid. U dik xi ħaġa li vera kelli bżonn, xi ħadd li jixtieq li l-ġid. Għal-kull kura tas-saqajn irrikorru għand Amrita fejn issibu nies u tamir professjonali għal-bżonn tiegħek. Amrita għal-servizz aħjar. U minn hemm bdiet Immela. is-sejħa tiegħek għax imbagħad hemmhekk minn qisu ta' 17-18 tħalt Ekku. il-crash. Mela, mbagħad morna darba minnhom very, very ġifieri surprisingly morna il-prayer meeting iltaqa' il-crash ta' Slima. Dakinhar vera ma rridx immur, vera kelli dwejja u nervi u rġieħ ta' ras u ma kellix abtit immur. U da ħabib tiegħi ħasra li jaffirlu Tony Silik li kien parti mill-prayer meeting, membru mill-prayer meeting, għalli jisma' minni, ejja, ħalli xix-xitan ikisrek, ejja għax żgur jagħmellek il-ġid jekk tiġi. Għalli sabilli toqgħod id-dar bin-nervi bid-dwejja u hekk, se tieħu. Insomma, jisfurzani minn hemm, għalli ġejja għalik għax dak iżim ma kontx għadni nsuq. U ġi għalija u morna u aqqas biss dħalt fil-ħoll fejn kienet qed isir il-prayer meeting. Bajt barra fil-kurutur nippassiġġa. Sadattant qed ikantaw dak il-nar konna qed nitalmu song ġdida jisimha Shine Jesus Shine.
U ħarġet waħda mis-sisters, kienu qed jieklu u ħarġet, u ratni hemmhekk fil-kurutur waqfet tkellimni. U qalt li kemm sabiħa din is-song li qed titgħallmu qed llum dik l-ewwel darba li qed inkantawha. U magħna kienu konna band sħiħa hemmhekk il-prayer meeting. U hekk ma nafx kif, ġifieri għadni sal-lum nistaqsi li l-nifsi u kultant anke lil Ġesu, imma it's useless questioning him għax il-pjanijiet tiegħu u jafhom. Dejjem hekk ngħidlu ma x'kienet dakinhar li jien għattila lil dis-sister kemm irid ikollok żmien biex tidħol soru. Wow! Hekk out of the blue jiena qatt f'ħajti ma ħsibt li nsir soru, ġifieri pjuttost ma kontx nista' lihom is-sorijiet, assolutament. U hekk. Però dakinhar li din is-sister Iva, saqsejta kemm irid ikollok żmien biex tidħol soru. Kemm wara tħall soru? Ftit xhur. Dak kien xi Ġun u jiena dħalt f'Disember mbagħad. Mbagħad dik qalt li mhux kulħadd l-istess, qalt li hawn min jidħol ta' 16, 17 jew 18, qalt li jiddependi hu. Għattilha all right, jien għandi kważi 18, f'Ġulaj kont se nagħlaq 18. U mbagħad insomma tkellimna ftit ieħor u għattil inti l-madre, qalt li mhux il-madre u kien hemm notice board lista ta' sisters mill-madre sa' żgħira bħal speċi l-aħħar li daħlu. U għalt li jiena wisfel ara qiegħda kienet għadha junior, aħna ngħidulhom juniors li jkunu fil-formation. U insomma qasbis naf x'isima ġifieri xejn ta' sellimtilha u dħalt inkompli l-prayer meeting bil-paċi, bil-tranquillità fuq fija. Issa di ma t-tirix li diħla soru jiena, ġifieri. Imma hekk dak il-ħin isni battalt hekk xkora toqol minni. Ma nafx kif. Illum nirraġuna għax ngħid dakinhar hekk ġrali ħassejt battalt dak il-ħin dak il-ħin I didn't question things, speċi kellim tattila hekk u daqshekk mort inkompli l-prayer meeting. Kif spiċċajna l-prayer meeting? U ħirġin, is-sisters kienu jippreparawna t-te, l-kafe, insomma gallettini u hekk u qegħdin nieħdu xi ħaġa flimkien. U kien hemm sister u qalt li għax is-sister di kont kellimt l-ewwel waħda qalt li x'ismek għattilha Angela, kien jisimni Angela jiena qabel ma tħall soru. U di ġiet tistaqsini qalt li inti Angela li kellimt il-sister Redenta għattil iva. Qalt li tixtieq tibda tiġi hawnhekk tgħinna ma' tfal għax kont naf li hemmhekk kemm il-kresh hemm it-tfal u jien it-tfal vera nħobbhom minn kont żgħira dejjem neqridilha l-mamma li rrid hija iżgħar minni u oħti. U jien kont iż-żgħira minn tmien. Naħseb il-mama qaltlek le. Insa qalt li 8 is enough, more than enough. Qalt li u bik għandi 8 oħra. Għandha raġun kellha raġun. U dana u insomma għattiliwa ta' niġi. U għalt li l-madre edha msifra bħalissa u tiġi nhar is-sibt jekk tiġi tkellima, you're most welcome, insomma, għalt li dis-sister li ħafrila. U mort inkellima. U tibdit tagħmilli ħafna mistoqsijiet, il-madre, tipo jidna. Għattila kollox tal-passat tiegħek. Le. Ekket najt tajdi għattila konna melek u konna melek, kontek ta' u koll u anki ek, le mattili. Mattila xej, mux tal-li bdiet tistaqsini ħafna affarijiet, bħal speċi inti x'tixtieq mill-ħajja, inti x'biħsibek tagħmel issa ħadna la 18 u kont bdejt naħdem ftit segretarja ma' tziju tiegħi. U kull ma bdiet tajdi bdejt ngħidilha ma nafx. Għandek boyfriend? Le. Trid bħal speċi għandek xi ħsieb li tistudja jew tilħaq xi ħaġa ma nafx, kollox ma nafx. U hekk qalt li ejja ibdejja għejna ma' tfal u ma naf u jiena huma ma nafx xraw fija. Imma jiena fihom rajt ċertu hekk paċi ħassejt fil-preżenza ta' daw is-sisters. I felt good. And they made me feel good about... Inti, l-enerġija tijak, jiena li bil-qeda u l-enerġija tijak, tantija enerġija ta'
tranquillità li meta tgħidli li inti fil-preżenza tagħhom Vera. ħassejta, ngħidlek Thank you. qed inħossa jiena wkoll. Thank you. Ek, ħassejtni, I felt so good. I wanted more, rrit tiktar, rrit nerġa' mmur. U bdejt immur, ġifieri anke wara x-xogħol, jien kont naħdem il-Pjetà, kont naqbad il-bass għal ta' Sliema u mmur bil-bass u noqgħod hemmhekk ngħinhom bit-tfal. U mbagħad filgħaxija tard immur lura d-dar għax jien kont noqgħod ir-Rabat. U f'November dan kien ġifieri end of June. Beginning of November lill-madre għattila madre nista' nippakjad bagalja u niġi noqotaw. And I did it with a thought too, għax għattissa jekk imurem. Kont taf li trid issir soru. Nevita ħafna problemi d-dar u li tnaffaċċja ċertu persuni li weġġawni ħafna. Not just in my home, ta' ġifieri, meta ngħid id-dar, it's il-komunità. It's home. U ek, tipo, date night, I have to get away. I have to settle u nara speċi xinu dal qed inħoss. U mort noqgħod hemmhekk. U mbagħad ma kontx waħdi helper dak iż-żmien konna ħafna tfajliet ngħinu ma' tfal u hekk u isu mid-November ma niftakarx eżatt. Għattilhom bdejt inħoss naqra konfużjoni. Tfajlit l-oħra jitkellmu jiena għax jiena ħanidħol sister ma' daw, mal-Orsolini. Oħrajn, per eżempju, bdew jgħidu kien hemm waħda mill-belt ħasa kienet bdiet tgħid jien nixtieq nidħol sister mal-papa tiegħi ma jħallinix u hekk. U jien bdejt jien se nagħmel, jien se nidħol soru. Kelli ħafna mistoqsijiet u ma kontx naf se nwiġibhom. Sa dak iż-żmien però kont bniedma li diġà kelli komunikazzjoni sabiħa ma' Ġesu. Kont diġà bnejt relazzjoni ma' Ġesu permezz ta' daw il-persuni fil-prayer meeting li kienu għalmuni u enuni nagħmel quiet time, nirrifletti, kont għamilt rara ġenerali, kont għamilt il-baptism in the spirit, għamlu li exorcism ukoll u kont ek għacċana li naddi ftit ħin għal-kwiet waħdi jien u Ġesu. U l-sisters għattilhom dil-ġimgħa ħanitlaq jiena minn ġejja. Ħanamel ġimgħa ma niġix hawnhekk. U dawk qalu biex tara kif iħossok il-bot minnhom. Mela. U dawk qalu s-sisters daqshekk Angela telqet mhux ġejja lura. U f'nofs il-ġimgħa kont battilhom bukket fjuri u għattilhom qed nimmissjakom imma hekk I didn't have an answer, ma kellix f'moħħi, fi ħsiebi, f'qalbi vokazzjoni. Aqqas biss kont naf x'inhi vokazzjoni ta' ħajja reliġjuża. I just simply didn't know what I want. Dak iż-żmien ukoll kien hemm wieħed mill-prayer meeting qed jistaqsini inħin kollu kontinwament biex noħroġ miegħu. Biex tipo nibdew relazzjoni, forsi iktar u ħin kollu ngħidlu tfal, mhux għalissa, eżatt. U ma kontx naf xirrit. Barra minn hekk kien hemm ieħor persuna fuq ix-xogħol li l-istess kemm kellek fans? Sorry. Kemm kellek ammiraturi? Dak. X'ammiraturi? Persecuturi. Persecutors. Għax kif dan partikolari. Jew stalker. Naħseb kif bdejt ngħidlu qed immur il-kresh, qed inkun ma' sisters u hekk u nkun ma' Beda jgħidli, int xint taħli l-ħin tifla bħalek, tfajla bħalek, ejja ħannu rik xkarozza xtrajt jien, ejja ħannu ngħidlek. Anyway, u dana, mbagħad għaddit dil-ġimgħa and I was so looking forward li mmur lura. U hekk ħassejt, this is my place, this is my home. U għamilt id-deċiżjoni. Mbagħad mhux għamilta ta' ġifieri, mattilhom xejn sisters, imma il-madri mbagħad qalt li fil-bidu ta' Diċembru qalt li ħajjidħlu żewġ tfajliet on the 6th of December. Ħajnaqdu magħna biex jibdew il-ħajja reliġjuża. Trid tingħaqad magħhom and without hesitating ġifieri ma ttilix ħanaħsibha jew hekk għattila iva.
Il-mamma kif ħadita? Ħażin. Vera. Ellami. Imma jekk kienet tħobb il-prayer meeting. Mela, he touched me. Tajċ kem ditt t-xenja u tajjat. Vera. Tħalġenni. Tħalġenni. Dik bditt taħseb li. Forsi memni. Le, memniċ ta. Dik ħazbet li rrit nitlaq mid-dar, allura sibt skuza li ħammur ma' sisters, un bat minnem nitlaq. Skuza, naqra estrema, ma' msomma. Goffa. Għan nitlaq mid-dar, ta' biex mur soru, un bat nitlaq. L-ewel, meta l-ewel darba t-tila ħammur nkellem il-madre, u kol ta' nħazdet, għart li xamilt. Naseb ħazbitni jew pregnant, ħammur nkellem il-madre tal-Orsolini, ovvjament, tajdlek biex iżommela l-baby, jew xaħġek, tifhem. Insomma, moħħa kien jiġri iktar minn tiegħi, għax kieku ma kontx ngħidilha ħammur nkellem il-madre. Kont tgħidilha xejn u mbagħad tmur tgħidilha jinsor. Ma ħaditha bi kbira tal-mama ħafna. Imma llum il-ġurnata. Eżgur. Il-lami. Nista' nimmaġina. Kemm tfissidni. Nista' nimmaġina. Mbagħad minn hemmhekk inti ħallejt l-Anġela warajk. Eżatt. U għażilt l-isem Mikela. Pero jiena naħseb aħna nafu għax ġili smajnik titkellem li inti kellek kriżi fejn xtaqt forsi li kollok it-tfal tiegħek. Mela. Ifimni, il-ħajja reliġjuża, il-vokazzjoni ma tamlekx superhero jew xi persuna. Le, għanamlu biċċa xogħol ċara ħafna. Swor Mikela tinħares lejn il-kamera hija superwoman. Insa. Superwoman. Kompli sister. Le, superwoman. Far from it. I am very, very, very much human. Ma għandi ħafna titanium metal ġofija, ġifiri. Fil-fatt that could make me a bit of a super titanium woman. Għax inti 33 sena ilu għax għatnot. Yes. Għax darba għatli fil-1999. X'mathematician il-calculator. Għatnot. 33 sena ilu. Inti waqajt. Mela kelli accident. Accident naqra gravi. Kollox gravi namel jien. Waqajt minn fuq is-sellun, waqajt solar. Waqt li kont sister ġifiri, kontet nżejnu għall-Easter, għet narmaw il-sepulklu, u taħt il-sellun kollu, għax nilħaq ovvjament solar, u il-sellun iż-żerzaq minn fuq it-travu u ramini mal-art. Ksirt idejja tnej. Konsekwenzi. Ħafna. Ksirt idejja tnej u ksirtom vera ħażina lajtom anke mir-rists, lajtom minn postom. Farrakt 4 discs fil-lower back u kelli whiplash u kelli 3 slip discs oħra fonqi. Għamilt 4 operazzjonijiet. Operazzjoni minnhom għamilt waħda l-Ingilterra u waħda u Malta, damet 8 sigħat. Fetħuni 360 degrees biex iduru mal-spine kollha. And they installed titanium metal rods, cages, insomma, ħadu xi għadam mill-ħib biex jisewwu. L-aħħar waħda li għamilt fonqi, għamlu li neħew li 3 slip discs u għamlu li plate. So that makes me a titanium woman. Ma niggustak, għax tajdi kollox b'daħqa fuq wiċċek u b'serenità. Però naf li inti minn ġuwa kuljum. Ija. ħafna. Tajdli, miġuwa kull. Għax sandi 4 slip discs oħra ta' ġifiri. U xħan għamlu bihom? Għax ħaġa tal-iskantament, ek najt jien, looking back on my life, ma jien kollox bil-kbire, kollox bombastik. Iġifiri l-lum il-ġurnata miġuwa kull-jum u t-tabib għallek. Ma jista' jagħmel xejn. Tipo l-spine, it's what it is, it's all damaged. Ma jistax jopera, jerġaw jisewwi fejn msewwi, sa wara daw snin kollha l-ewwel operation li għamilt f'dari, it's wearing out, hemm il-wear and tear, il-ħadid qed jikolladam u ma tistax, I mean. X'inhu mal-prognosis tiegħek għall-futur? Għadek żgħira. Le ta' minix żgħira. U għadek żgħira. U jisaħej. U għadek 53, għadek fil-fjur ta' ħajtek. Għadek żgħira. Ma x'in ma nafux, I mean, I could end up in a wheelchair, bedridden, ma nafux eżatt. It depends how fast it progresses, Imma
I have hopes, I trust in God, għandi fiduċa kbira f'Ġesu li jridni naħdem. Ejja nitkellmu fuq il-ħidma tiegħek għax jiena hawnhekk tiġa qaluli li tiġa dal-ħin imma jiena għadni laqqas bdejt inkellmek fuq il-fostering u fuq it-tfal li tuħu ħsieb. Jiena ħanoqgħod hekk ma narahomx jgħiduli l-ħin. Jiena ma naħsibx li kombinazzjoni fej taħdem inti sim Angela House naf li mhux għalik. Ija. Għaxat li l-istorja li ma tantx għandna ħin ngħidu imma inti taħdem ġo Angela House u tuħdu bħalissa tuħdu ħsieb 23 Tfal. tifel u tifla plus li inti tmexxi l-kindergarten. Ekku. U bdejt kellimni fuq it-trauma li għaddu daw it-tfal, il-fostering, kemm ma tantx hawn nies available għal-fostering. Ekku. U kontettaj li anki, for example, ikun hemm min ikollu failed fostering u jerġa' jiġi għandkom. Ija, sfortunatament. Kontettaj li kien hemm tifla għandha 6 snin. Sfortunatament jiġru daw l-affarijiet, ifhem. L-ewwel nett minn dakinhar li tkellimna tfal naqsu ftit, imma it-tfal naqsu ftit għax imorru lura jintegraw mal-familja. It-tfal li ikollhom bżonn l-għajnuna tagħna kollha ikunu għaddew minn sitwazzjonijiet fil-familja tagħhom li sfortunatament tkissirhom xi ftit. Issa, ovvjament meta jiġu għandna aħna nippruvaw nerġgħu nibnulhom ħajjithom mill-ġdid u nfejqu ħafna weġġat li mhijiex faċli. U jweġġaw huma u nweġġaw aħna. Ibku huma, nibku aħna. We only want the best for them. Li ju taġit għalihom aħna irriduh. Issa, hemm il-fostering li ikun taġit għat-tfal, imma again, regrettably, ikun hemm failed fostering. Jiġru daw l-affarijiet, mutor taħat, things that happen. Illum il-ġurnata mhijiex faċli għaliex kif għatlek. Foster families, Malta, kemm jista' jkollna foster families u hawn min anke qed jiffosterja 2 or 3 children Imma already. ħafna tfal li għandhom bżonn fostering. Ifhem, hawn ftit, hawn mhux ħażin, imma again, għax mhux il-kustjonijiet di, mhux it-tfal li hemm Angela House biss, tinsix li aħna kellna il-kresh ta' Slima fej kellna l-babies. U hemmhekk sar proċess biex it-tfal kollha li kien hemm il-kresh, il-babies kollha li kien hemm naqra mhux ħażin, kollha jiġu fostered. Jiġifieri nagħmlu ċara dawn it-tfal kollha għax jiena di kont minn għalija mhux jiġifieri m'għandhomx ommu missier. No. Mhumiex orfni. Le. Għandhom ommu missier. Għandhom ommu missier. Imma ma jistawx jieħdu ħsibhom huma għal xi raġuni. li 4 tistejjer inti li bellaħtni, pereżempju. Għal xi raġuni, il-baby li kienet tuħdu magħha. Iva, baby ċemplu bil-lej, pulizija jgħiduna ħanġibulkom baby issa għax ikunu sabuħ mal-om ġo nightclub, ikunu rrapportaw xi nies fil-viċin jew fl-istess nightclub ikunu rrapportaw. Din it-tifla ġo l-Mexicosi, ġo nightclub, dak iż-żmien għax issa dan il-każ ilu ftit, dak iż-żmien kien hemm kienu jpejpu. Daħna ġo dan il-nightclub, storbju ta' mużika dwal, ovvjament ikun hemm disco lights, u dina tiddiħes mal-irġiel u l-baby tibki u toxa ġo dan il-Mexicosi, ovvjament maħmuġa bila ċajjina ma tistax torqod. U ovvjament mbagħad jitlu ta' child protection u joħduhom l-om. Għatli wkoll ġieli sibtu babies li meta jitlu l-pulizija l-om tkun riqda fuq is-sufan. Ikunu drug addicts. U anki l-koka fil-bottle. Kenna każijiet mela li sabu il-baby bil-flok bil-ħalib ġo l-bottle
u jasa baby ġili li laqqasi kapaċi għada żomm il-bottil weħeda, il-bottil maġemba u mimli bil-Coca-Cola ġifiri flok bil-ħalib. U jitfawlhom ġili anke sustanzi, imma Sustanzi? ġifiri xi ħaġa biex iraqduhom l-tfal, biex iraqduhom. Sfortunatament meta il-bniedem u jiena mhux ħanajdlek ġifiri ħantih raġuni u ma ntiħx tort, Nifhem għaddejt minnhom sitwazzjonijiet fej bniedem ma jirraġunax. Bniedem ma jirraġunax. Bniedem Bil-fors. ikun għaddej minn sitwazzjonijiet verament korroħ fil-ħajja Jintilef. tiegħu. Bniedem li ikun letteralment id-disprat, ikun verament jom fil-ħama u fil-ħmiċ u fid-dlam tal-ħajja tiegħu, and he doesn't find an alternative. Ma jistax jara tri oħra. U aħna mhux it-tfal biss ngħinu, aħna nippruvaw ngħinu anke l-ġenituri. Min jaf kemm għenna sigħat twal anke l-madre fuq it-telefon, id-dar jiġu hemmhekk, titkellem magħhom, tikkawnsilja daw il-ġenituri. Ġili tħallsu għat-terapija ta' tfal ukoll. Eżatt. Għax il-waiting list tkun twila Iva, ħafna. Iva. Il-xogħol huwa vast, I mean, meta tidħol fil-każijiet ta' tfal hemm ħafna xi jsir, ħafna. Aħna mhux sempliċement naħsluhom, nlibsuhom, nitimgħuhom, naħduhom l-iskola. There is much more. Immaġina u rakkontajt Case il-babies conferences, li sibtu, il-baby li barra. sibt fil-banana box, il-baby Mela. li sibt fil-borza tal-Lidl, il-babies li sibtu kienu kittens. Jiena meta bdejt irrakkontali daw l-istejjer kollha, jiena kun nixtieq ngħidhom daw l-istejjer għax xi kultant daw ħafna nies jgħixu kif ngħidu ta' żwiemelek bil-blinkers għax tant maħniex aware tal-affarijiet li qed jiġru madwarna u fil-fatt inti għatli li meta tħaltu għal Eurovision, il-kanzunetta Ekku. kienet fuq Fuq il-każijiet ta' tfal li ltqajna magħhom kollha u hija s-song Love and Let Go hija kollha kemm mill-bidu sal-aħħar ovvjament blajnuna ta' Filip Vella u Peppi Azzopardi enuna nikdbu din il-lirika bl-istejjer li bdejna nirrakkontawlhom ta' każijiet ta' tfal li ġraw vera. għalfejn Let Go. Let Go għaliex l-imħabba kbira li tagħti lil daw it-tfal u kemm issir tħobbhom. Jien ngħid għalija they are born in my heart. Ma wellittomx jien, mod naturali, ma wellittom ġo qalbi. U meta Ma qas nimmaġina, per eżempju, kif naqbad ngħidlek, anke sempliċement immur id-dar u tgħidli waqat, per eżempju, u weġġat. Nixxokkja, anke sempliċement ma setax torqod bil-lejl it-tifla għax inkwetata, qed tgħidilna qed tuġani qalbi għax għandha każ tal-familja tagħha qed jinkweta. Għandha ġifieri hemm ħafna affarijiet li tħossu tibki magħhom, ma tistax ma tħobbhomx, ma tistax. u naħseb hemm ħafna letting go għax jekk imorru lura għand il-familja tagħhom wara dawk is-snin kollha. Nifirħu magħhom Iva, ħafna. Reintegration hija ħaġa verament sabiħa. Ovvjament success stories ta' tfal tagħna iġibuna ferħ enormi. Imma you have to let go. Ma tistax dan anke foster parent ta' Mhux hekk. tkun rabbitu, ħabbitu. Għat li kella wieħed ta' għal 9 snin u mbagħad. Assista nimmaġina wara 9 snin irrabbi tifel u mbagħad juħduhuli. Eżatt. Għalhekk jiġi tiegħi. Eżatt. Jiġifieri jiena minn hawn ninżal kappell għal daw il-foster families. Għax irrid ikollok qalb kbira ħafna. Ħafna. Għax qed tagħti ħafna mħabba, imma taf li ħatitlef din l-imħabba. Għatmu ma tijaku, bħanna, ħna tagħna ma mhumiex tagħna. U nħobbuhom ħafna iktar mill-li kiku kienu tagħna, għaliex inti titmur oltre il-maternal instincts tiegħek. Tifhem, ġifieri anke meta jkollok tip ta' tfal li bħalma ġiri kellna minħabba problemi li għaddew minnhom, minħabba problemi li għaddejjin minnhom lilek jikdmuk, ituk bissi, isawtuk, iwadbulek l-affarijiet, xorta Traumatizzati, jo. ħafna traumatizzati. Xorta tibqa' tħobbhom.
U tibqa' Jiena- tajjatlu, ejja ħananqek, ejja, isma' ejja ħatikkalma ħananqek. Tfal sfortunati ħafna, pero fl-istess ħin fortunati li jsibu lilkom. Grazzi Sa- Ġesu. Jiena nixtieq nagħlaq billi ngħid li naf li intkom finanzjarjament dbatu ħafna wkoll, però għandkom il-benefatturi, għandkom min jgħinkom, jiġifieri jekk forsi xi ħadd qed jarana u jixtieq jgħinkom jista' Grazzi Ġesu. jikkontattja Għandna persuni li kontinwament jaħsbu fina u il-bżonnijiet huma kbar. Kbar. Sister, jien għandi preżent żgħira. Tajjeb, mhux minn għandi gwida kollu, insomma. vera. Banderas, the icon. Thank Din you. għalik, tajjeb. Wow. Xaġa, sorry, bizballek, ek. Wow. Għax bil-maqlub kien. Grazzi lil Taġbix Perfumery tal-gżira ċaġa zaħira. Oh, sweet. Thank you, Żgħira, vera, ħafna, napprezza. ħafna. Thank you so much. Tal-affarijiet kollha li tagħmlu intkom, għax jiena meta semmu li tfal tibda tinqasam li qalbi. Però, sister, thank you ħafna tal-qsam Thanks smana, Itlopa tas-sinċerità. tfal Melanie, itlob għalihom. Thank you. Dak biss nixtieq. Itolbu għat-tfal, please. Għax aħna, we want the best for them. Ħalli jkollhom futur sabiħ. Ek biss. Thank you. Grazzi. Thank you so much. Grazzi ħafna, jiena qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lil-Lipsy għal-weċijaj, lil-Garrick Hairstylist għal-xari bil-prodotti Cottrell, lil-Jennifer, the makeup artist, lil-Intercom għal-iPad u l-Luxonas għal-set. Grazzi. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Menizo, Amrita Foot Care and Wellness Center, The Imperial Slima, Banderas, the icon for hair,